Dan nel manifest elettorali muwiex il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista, anzi huwa l-qafas li jiġbor fih il-prinċipji politiċi ewlenin illi se jkunu qegħdin ifasslu il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista illi jkun imniedi aktar il-qudiem. Kif inhu imqassam dan id-dokument? L-Onnett għandu l-ewwel parti illi jintroduċi li huwa l-parti introduttorja illi jaqgħad il-dokument l-eruq tagħna illi ħares lejn l-għaxar prinċipji illi jsawru il-Partit Nazzjonalista huwa kważi kważi il-karta tal-identità ta' dak illi jistabbilixxi il-Partit Nazzjonalista aħna minn aħna u dak illi nemnu. U allura l-ewwel element dwar il-Partit Nazzjonalista fiex nemnu partikolarment issa li resqin lejn elezzjoni, li ma' elezzjoni trid tiddeċidi il-poplu Malti il-min irid ikollok biex jiggverna fil-ħames snin illi ġejjin, aħna nemnu fi gvern illi ma jindaħalx fil-ħajja tan-nies. It-tibni punt huwa l-element ta' is-sussidjarjetà. Nemnu u hija parti mill-identità tagħna tal-Partit Nazzjonalista nemnu fis-sussidjarjetà u gvern allura illi jiddjaloga u illi jieħu id-deċiżjonijiet flimkien. It-tielet element illi huwa rifless l-ewwel parti ta' dan id-dokument huwa dwar l-importanza ta' solidarjetà u tal-tolleranza. Is-solidarjetà illi mhijiex dik biss f'momenti fejn inti tista' tkun popolari imma solidarjetà dejjem u kullimkien solidarjetà anke f'dawk is-sitwazzjonijiet fejn forsi il-partit u partit fil-gvern mhux neċessarjament ikun popolari ma' n-nies imma partikolarment is-sens ta' solidarjetà illi tħares ukoll fl-interess ta' pajjiżna. Aħna nemmnu illi r-relazzjonijiet personali hija ħaġa prezzjuża fejn kulħadd huwa liberu li jażel fil-libertà anke l-istil tal-ħajja tiegħu.